Il-ħadd wara nofsinhar tlaqa' b'urġenza l-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista biex jitratta allegazzjoni li saret fl-aħħar jiem fuq il-mezzi soċjali fejn ingħad li l-partit irċieva donazzjoni biex jaħdem ħalli tingħata proklama lil xi ħadd. Matul l-intervista tal-ħadd filgħodu fuq Net Television, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg ċaħad kategorikament l-allegazzjoni u għalhekk li l-Kunsill Amministrattiv intalab jinvestiga dak li nkiteb. Bernard Grieg qal li dan kollu qed isir għax il-partit immexxi minnu jemmen verament fis-saltna ta' dritt u fil-ġustizzja u mhux biss li dawn isiru iżda li jidhru li qed isiru. Waqt il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista ressaq mozzjoni li ġiet appoġġjata b'mod unanimu mill-membri preżenti li fi żmien 24 siegħa Jason Azzopardi għandu jressaq u jissostanzja l-allegazzjonijiet li għamel quddiem il-Kummissjoni Etika, Dixxilpina u Midja Soċjali. Fi sqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li l-Kunsill Amministrattiv għamilha ċara li hu għal ċirkostanzi bħal dawn li l-partit għandu l-Kummissjoni Etika, Dixxilpina u Midja Soċjali li ma' kummissjoni għandha l-awtorità taġixxi tistħarreġ u tiddeċiedi fuq il-każijiet li jinġibu qudiemha.